Prim Ministru illi qed jindirizza lil laburisti biss. Huwa dan is-sentiment illi inħass wara illi għal darb'oħra Robert Abela fil-vesti ta' Prim Ministru li suppost jirrappreżenta lil poplu Malti Wawċi kollu tkellem dwar il-ħidma tal-Gvern fuq l-istazzjon tar-radju tal-partit permezz ta' kollegament telefoniku. Intervista il matula Abela nfexxi attakka lil Partit Nazzjonalista fejn ironikament sostna li l-Partit Nazzjonalista jgħid mod u jatwa mod ieħor. Diskors li ġej mill-mexxej li sissa allegat tiegħu huma il-U-turns tal-inkjesta pubblika brabta mal-mewt ta' Jean Paul Sofija, tal-isptarijiet u tal-liġi tal-abort. Matul dan il-kollegament telefoniku, Robert Abela b'mod mill-aktar surreali insista dwar l-investiment li qed iwettaq il-Gvern tal-Labor fl-edukazzjoni u l-ambjent sabiex iċ-ċittadini qed ikunu moqdija aħjar. L-investiment fl-edukazzjoni, l-investiment fl-ambjent u dawnu huma kollha oqsma illi il-ħidma fihom hija iddirezzjonata biex iċ-ċittadini tagħna ikollhom servizzi li jkunu aħjar li jħossuhom moqdija aħjar. Da minkejja is-sitwazzjoni diżastruża li toroq Maltin Wawċin jinsabu fiha bit-trabijiet u skart mitluq ma' kullum kien tant li saħansitra l-armata ġiet imġela tinżel tiġbor iż-żibel f'San Pawl il-Baħar. Ambjent mitluq anke f'Kemmuna, traffiku f'kull raħal u belt u ansjetà enormi li l-Gvern tal-Labor qed jogħġbu jinjora fost id-diżappunt u r-rabja tal-maġġoranza tal-familji. Waqt l-istess kollegament, Robert Abela oġbu jinjora l-kollox l-appelli tal-care workers li qed jappellaw għal kundizzjonijiet aħjar bl-Allied Healthcare Workers Union tisħaq illi il-ħaddiema jinsabu mweġġa għaliex qed jiġu injorati. Intant il-mexxej tal-Labor b'mod surreali sostna li l-Gvern tiegħu huwa l-Gvern taż-żgħir. Fl-istess waqt illi il-familji Maltin Wawċin mhux qed jaslu sal-aħħar tax-xahar, fl-istess waqt illi tal-Labor stess qed joħolqu ċentri u impjiegi sabiex iżommu lil tal-qalba kuntenti u fommhom magħluq, fl-istess waqt idaħlu pagatella flus. Ironikament, l-istess Prim Ministru li f'nofs kriżi joħroġ bid-dajsa u jispiċċa jgħid li huwa qed imexxi gvern li jirrappreżenta liż-żgħir. Dan huwa gvern taż-żgħir. Il-prinċipji tagħna jiggwidawna. Numru kbir ta' persuni qrib iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista sqarrew ma' Net News illi Abela għaddej minn kriżi mingħajr preċedent bil-mexxej Laburista qiegħed jitla fil-fiduċja ta' dawk l-aktar qrib il-partit. U għażel għal darb'oħra li jinjora l-appell interni li qed isirulu anke b'mod pubbliku dwar id-deputat parlamentari Rosjan Kutajjar, dwar l-Air Malta u dwar l-allegazzjonijiet fil-konfront ta' Clyde Caruana. Apparti minn hekk, delegati laburisti saħħu b'mod konfidenzjali li l-Prim Ministru għandu jindirizza ċertu temi fuq ix-xandir tal-Istat u jissottometti ruħu għal kull domanda ta' kull ġurnalist minn kull kamra tal-aħbarijiet.